Il-Partit Nazzjonalista ikkonferma li wara verifika li seħħet immedjatament wara talba biex jitlaqa l-Kunsill Ġenerali, irriżulta li 84 minn 200 firma li ġew ippreżentati lill-President tal-Kunsill Ġenerali kienu fil-fatt jew invalidi jew bisħubija tagħhom mhux aġġornata. Fi sqarrija, il-Partit Nazzjonalista fakkar li l-istatut jgħid ċar li l-Kunsill Ġenerali jista' jitlaqa wkoll wara talba bil-miktub ta' mhux anqas minn 150 membru tal-Kunsill Ġenerali. Wara l-verifiki neċessarji, il-President tal-Kunsill Ġenerali għaddiet il-petizzjoni lill-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista kif jitlob l-istatut. Il-Partit Nazzjonalista qal illi fil-waqt li jibqa' jgħoż il-valuri tad-demokrazija, is-saltna tad-dritt, il-ġustizzja u l-libertà tal-espressjoni, iħares il-qudiem għal kull diskussjoni bbażata fuq il-verità tal-fatti. Il-Partit Nazzjonalista għamel din istqarrija b'referenza għal komunikat li ntbagħat aktar kmieni matul il-jum mill-membru tal-Kumitat Eżekuttiv Ivan Bartolo lill-midja kollha. Komunikat maħruġ flimkien ma' Emma Portelli Bonnici, Mark Anthony Sammut, Envin Bartolo u Martin Musumeci. Fl-istqarrija, Ivan Bartolo qal li l-Kumitat Eżekuttiv għandu jitlaqa b'mod urġenti sabiex tiġi stabbilita id-data ta' meta ser jinżamm il-Kunsill Ġenerali u jkun jista' jittieħed vot sigriet dwar il-mistoqsija li jipproponew aktar minn 150 kunsillier tal-partit kif jitlob l-istatut. Il-laqgħa tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista hija ppjanata għal ġimgħa d-dieħla.